B'xi mod jew ieħor kulħadd gawda u qiegħed igawdi mill-ġid ekonomiku li ħoloq Gvern Laburista u għalkemm dan huwa importanti, rridu nieħdu ħsieb il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Din se tkun waħda mill-prijoritajiet ta' Chris Fearn jekk jingħata l-fiduċja biex imexxi lill-Partit Laburista u lill-pajjiż fost l-oħrajn billi jaħdem biex jissalvagwardja n-namra u d-delizzju. Irrid nara li soċjetajiet tal-bliet u l-irħula tagħna, tal-banda u tal-festi, ikollhom l-ispazju u l-appoġġ tal-Gvern biex ikomplu jikbru jiżviluppaw ħalli din il-parti tal-ħajja kulturali Maltija tkompli tikber. Palma rrid nara l-laqdiet volontari ikollhom l-ispazju fejn jesibixxu t-talenti tagħhom u wkoll illi n-namra antika tradizzjonali tal-kaċċa u tal-insib tkompli tikber b'mod sostenibbli biex bekk kulħadd fil-parametri tal-liġijiet u regolamenti ikollu il-ħin tiegħu. F'laqgħa li kellu ma' delegazzjoni tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti, Chris Fearn sema' u ddiskuta numru ta' sitwazzjonijiet li jirregwardjaw il-kaċċa u l-insib f'pajjiżna, fosthom il-kaċċa fir-rebbija tas-summien u l-gamim, l-istaġun tal-insib anke tal-asafar tal-għana u s-sistema preżenti tal-multi u l-pieni. Filwaqt li faħħar ix-xogħol tal-FKNK, Chris Fearn tenna l-impenn tiegħu li jaħdem mal-Federazzjoni mill-qrib biex id-delizzju ta' tant eluf ta' Maltin jibqa' ħaj b'mod sostenibbli u fil-parametri tal-liġijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.